Minu vittma ta' violenza domestika ma jistax jibqa' jistenna fil-limbu sakemm il-każ tiegħu jinstema' u jiġi deċiż mill-qrati ta' pajjiżna u għalhekk hemm bżonn il-maġistrati jiżdiedu b'mod sostanzjali. Dan kien il-messaġġ li twassal fi stqarrija tal-Partit Nazzjonalista mix-Shadow Ministers Carol Aquilina u Graziella Attard-Previ fejn żvelaw kif Novembru li għadda maġistrat wieħed kellu l-fuq minn 1600 każ pendenti qudiemu. Effettivament fil-qrati ta' pajjiżna għandna żewġ maġistrati li qegħdin jisimgħu u jiddeċiedu każijiet ta' vjolenza domestika. Skont l-istatistika uffiċjali f'Novembru kien hemm maġistrat li kellu madwar 1600 każ, maġistrat ieħor li kellu 793 każ u maġistrat li kellu biss 17 il-każ b'total ta' 2411 il-każ. Jidher ukoll minn Novembru tal-2023 u Novembru tas-sena li għaddiet żdiedu b'175 il-każijiet ta' vjolenza domestika u għalhekk huwa ċar li l-maġistrati qegħdin jintalbu jagħmlu l-impossibbli fil-qandi ta' dmirijiethom. Dan apparti li għandhom riżorsi limitati kkawżati minn nuqqas ta' investiment mill-Gvern fir-riżorsi umani u fl-infrastruttura meħtieġa fil-qrati ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista insista li jeħtieġ ħaddiema b'esperjenza u għarfien dwar prattiċi legali u proċedurali. Din il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija wkoll ikkonfermata minn dak li konkluda u rrakkomanda l-eks imħallef Lawrence Quintano fl-inkjesta dwar it-traċedja ta' Nicolette Girxi. Fl-istqarrija l-Partit Nazzjonalista fakkar li fl-aħħar xhur u snin ressaq diversi suġġerimenti biex pajjiżna jinġilet il-pjaga tal-vjolenza domestika. Huwa xokkanti li mis-sena 2020 sal-lum ġew irrappurtati aktar minn 7,000 każ ta' vjolenza domestika u għaldaqstant din ir-realtà trid tingħata l-prijorità li jixirqilha.